Il-Partit Nazzjonalista qed jippreżenta viżjoni alternattiva għal pajjiż biex ikollna verament ekonomija għan-nies. Ekonomija ta' kwalità li toħloq impjiegi ta' livell pagi tajbin għal ħaddiema Maltin. Ekonomija li tinvesti għal futur u politika moderna ta' immigrazzjoni intelligenti li sseddaq dak li għandna u mhux li tbaxxilna l-pagi. B'kuntrast mal-politika tal-Gvern ta' Muscat li qed jibbaża s-suq tax-xogħol billi jġib eluf ta' barranin f'pajjiżna. Hekk qal il-kap tal-Oppożizzjoni u tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija waqt ir-replika tiegħu għal budget 2019 ippreżentat il-ġimgħa li għaddiet mill-Ministru tal-Finanzi. Diskors pożittiv li juri l-impenn ta' Adrian Delija li ħadd ma jibqa' lura, anzi li pajjiżna jkompli jiżviluppa kif dejjem għamel taħt diversi gvernijiet immexxija mill-Partit Nazzjonalista. Ejja narġgħu nagħtu sens ta' kburija lil kull Malti li Malta hija pajjiż nadif fiktar minn sens wieħed li ngħixu f'pajjiż illi joss dak li hu tajjeb u sabiħ u jħarsu għal tul bi pjan. Dak hu mudell sostenibbli, pajjiż li ma jibdilx is-sħiħ mar-riħ, pajjiż li jpoġġi l-ewwel u qabel kollox in-nies. Il-kap tal-Oppożizzjoni qal li l-Gvern ma jistax jibqa' jaħrab mill-effetti tal-politika ekonomika vera tiegħu fil-waqt li ma jistax jaħrab mill-ħsara li kkawża b'emilu lil fama tajba ta' Malta. Għaldaqstant hu ppreżenta għażla oħra li tiffoka fuq dħul aqwa għal ħaddiema Maltin u Għawċin, gvern alternattiv għal pajjiż. Adrian Delija qal li dan il-budget, is-seba' budget tal-Gvern Laburista għandu difett kbir ta' nuqqas ta' viżjoni u nuqqas ta' pjan fit-tul. F'dan il-budget il-Gvern mhux jirnexxielu jsolvi mank il-problemi illi qed joħloq huwa stess. U dan konsegwenza tal-mudell ekonomiku bla pjan li għażel li adotta ta' żieda kbira fil-popolazzjoni. Problemi ta' prezzijiet għoljin, kirjiet esaġerati, valuri għoljin għax-xiri ta' proprjetà, problemi ambjentali u ta' arja maħmuġa, traffiku ġamjat, problemi ta' parking, infrastruttura li mhux tlaħħaq u problemi ta' reputazzjoni ħażina għal pajjiżna. Il-kap tal-Oppożizzjoni qal li l-modell ekonomiku li qed iħaddem il-Gvern qed ipoġġi lil ħaddiema f'morsa li tasar l-isfel fuq il-pagi u tolli fuq il-prezzijiet. Ħafna qed iħossu li l-miżuri tal-budget mhumiex biżżejjed biex jgħinuhom ilaħqu mal-ħajja li qed tola fl-iktar affarijiet essenzjali ta' kuljum, il-ħobs, il-ħalib, il-prodotti ġeniċi, id-diesel, il-petrol u ħafna oħrajn. Dan qed jagħmilha dejjem aktar diffiċli għal familja fil-middle class biex jixtru id-dar tagħhom minkejja l-ħidma ta' gvernijiet preċedenti biex kemm jista' jkun kulħadd ikun sit ta' daru. Tridu pajjiż kosmopolitan jew tridu 3200 familja jistennew biex jingħataw post tal-housing. Gvern nazzjonalista jagħti garanzija lil kull Malti u Għawċi ikollu saqaf fuq rasu. Adrian Delija tkellem dwar il-kuxjenza soċjali li suppost għandu dan il-gvern li jgħid li hu gvern soċjalista u li messu wera lejn dawk li huma l-aktar dajfin fis-soċjetà. Ma ssib xejn bħala soluzzjonijiet għall-isfidi soċjali reali li għandu pajjiżna u li l-gvern aktar ħsiebu biex jitfa' taħt it-tapit milli jiffaċċjhom u jsolvihom. Dan huwa gvern tal-PR, mhux tal-PL. Il-lejber tal-ħaddiem u taż-żgħir m'għadhomx jeżistu. Il-kap tal-Oppożizzjoni qal li l-Gvern ta' Muscat ma jistax jitwemmen għax ilu jirrepeti ta' kull sena il-weda ta' numru ta' proġetti li jibqa' ma jwettaqhomx bħal skejjel ġodda, dar tal-anzjani Fawdex u ħafna oħrajn. Jirriżulta wkoll li f'ċerti nefqiet il-Gvern mar żmerġ mill-budget li għadda anke b'50 miljun euro u għalhekk wieħed ftit li xejn jista' jafda ċifri li qed jagħti. Il-kap tal-Oppożizzjoni qal li l-Gvern qed jieħol għallum b'infiq kbir fl-ispiża rikorrenti mingħajr ma jinvesti biżżejjed tal-għada. Fost l-oħrajn dan jiterċar fl-edukazzjoni u fil-ħiliet tal-ħaddiema, daqskemm fl-infrastruttura li għandu li se jkollu bżonn pajjiżna kif ukoll fil-prevenzjoni u l-kura tas-saħħa. Suċċess għal dik l-om li filgħodu tmur tixtri il-ħobs u l-ħalib għat-tfal u l-Gvern ħadilha it-tuter titri qabel ta' omla
jew deputat u avukat tal-kabinet il-gvern taħ €900,000 f'konsulenzi mill-flus il-poplu. Suċċess għall-anzjani li qed jaraw għoli tal-ħajja ta' €4.40 kull €100 ikel li jixtru, jew għal-membru parlamentari laburista li jitħallas bil-€100 fis-sija minn flus il-poplu. Suċċess għal dawk il-Maltin u barranin li m'għandhomx akkomodazzjoni diċenti fejn jgħixu, jew għal-Ministru li jibni il-villa fl-ODZ.